علينا الاعلانات اللي يكون لك تيبتا اوبورتونيتا ريتمو زاين او كول انكا بحال اسبيرينسا وفي الفات نحسب لي نشينا لي نيشو داوك اللي هي مانكا في الامكان بحال جروب امباتي كون الاوبورتونيتا اللي حتلا كونترا تيم اللي يميلتها في السيريا بي użajt il-players kollha ġifieri kulħadd kellu anke l-opportunità kien hemm ċertu sitwazzjonijiet li anke xtaqt li nippruvhom hemm fuq. Però fl-aħħar mill-aħħar ġifieri ħanajtek meta niġbor kollox esperjenza pożittiva ħafna. Konna nafu li jumej wara li niġu ħanajtek għandna partita importanti kontra l-Hibs. Ġifieri jekk għamilna ħanajtek għamilna dik il-ġimgħa nejxu flimkien f'din iż-żjara li kellna ġo ankona kif ukoll sal-bieraħ ħanajtek il-partita kontra l-Hibs. Bħala partita naħseb li Leonett xi ħaġa li ddeterminat ukoll anke qabel il-partita kienet il-kesħa tremenda illi kien hemm dakinhar. Forsi aħna ma tantx aħna mdorrin daqshekk. Għalija. Għaw, għek għetna raw l-għol. U s-solet u pol, għax nafu li nti kemm se jkun il-sistema tattika tiegħek ta' fasħafna fuq il-difiża rajna lose marking fuq tieni l-astem. Eżatt, eżatt, eżatt. Kien hemm imma dawn huma situazzjonijiet fejn dejjem insostuhom aħna il-plejers tagħna li speċjalment at international level ma jaħfrulekx meta tagħmel żball bħal dan ma jaħfrulekx. Però dawn huma situazzjonijiet li għalmuk ħanajtek. Fil-bidu bdejna ftit kawti, rajtom ftit iktar kawti l-tana. Fil-fatt anke meta bdejna niġu lejn last third, isna beżana li nistaw nifinixjaw. Però mbagħad iktar ma għadet il-partita bdejna noqogħdu, fil-fatt fl-aħħar naħseb fl-aħħar 10 minutes qafasna ħafna biex inġibu draw mhux għall-fatt li tkun ġibti draw, imma l-fatt li l-plejers ħanajtek. Anke l-prestiġu tar-riżultat. Ekku, ħassew li u kienet xi ħaġa inkoraġġanti ħafna li tara l-plejers anke f'logħba bħal di qed jiġru wara r-riżultat ħanajtek. Però naħseb li aktar mill-riżultat l-iktar importanti kif semmejt inti da waqt naraw il-penalti wkoll wasal fi 93 minuta. Kienet dik l-atmosfera li għal-erba' tiegħek kontu f'ambjent professjonali fil-lukanda, l-plejers jgħixu flimkien, umu flimkien, jorgħdu flimkien. Ora dil-logħba fil-fatt aħna f'dawk it-30 għamilna trenjajna darbtejn ukoll għaliex kif wasalna s-sibt kena training session, il-ħadd ovvjament kena l-logħba tnejn fil-għodu kena training session u ġejna lura Malta. Inkwetani ftit anke il-ħanajtek il-trip lura għaliex kellkom xi 5 hours drive minn ankona sa Ruma. Kena tul ta' ħin u allura kont ftit inkwetat minħabba l-fatig, però ħanejġa ngħid hemm it-tlieta filgħodu għamilna anke sagrifiċċju ħafna mill-plejers anke. Kellna ċans tajjeb, kellkom ċans tajjeb hawn. Għamilna session tlieta filgħodu, għamilna session tagħna fil-għaxija. Sorry, naħseb huma kienu. Konna u preparajna ħanajtek għall-partita kontra l-Hibs. Għax peress li bl-aħmar u l-abjad u l-biraħ tu bl-aħmar qed nitfixkel fuq, però l-vallet tawek huma bl-abjad. Ekku. U fisem Lewis ġus niskuża ruħi forsi tal-filmat għax Lewis qal li kien hemm kesħa kbira u naħseb illi ma kienx faċli illi anka f'dik il-kesħa wkoll hemm iżżomm kontroll ukoll waqt il-partita ta' l-azzjonijiet. U ta' fej kun qiegħed il-ballun. Plejers li forsi ħanejtek il-baranin, Monasterolu mm-hmm. Rajnih il-biraħ ukoll, però jidher li Paolo Massaro lap kontra nkun f'din il-partita u anke lap tajjeb. Paolo Massaro lap fl-ewwel taqsima, ħanejtek kont kuntent bil-prestazzjoni tiegħu għaliex ftit ftit anke issa jiluwa u mill-11 Deċembru u ħanajtek qed joqgħod sew f'din l-iskwadra, ovvjament irridu naraw issa fil-kampjonat. Però naħseb li jista' jkun utli għal din l-iskwadra. Monasterolo ovvjament jiena l-karatteristiċi tiegħu nafhom sew u anke l-bieraħ naħseb li għamel ħafna xogħol fil-partita u ftit ftit ħanajtek jerġa' jibda dieħel kif qed nistennew aħna.
anka l-fatt għamek il-penalti. Għamek, ftit sitanu għas esperienza u kolla li. Pero li t-tiddejja meta taqla dak il-gol fil-93 minut tejt il-loba sfitċat. Dik kienet eżatt, dik kienet f'dak il-periodu l-aħħar 10 minuti fejn kont qed naħbsu ħafna biex nippruvaw nsalvaw riżultat. Sfortuna li kif għallak nagħdu dieħel kellu. Għax naħseb kemm labni kien, naħseb li nqasmet li labu. 85. Pero naħseb illi anke Niki anke Andrew Hogg kellu partita tajba na fil-Andrew kien hemm ħafna aġenti wkoll isegwuh u għalkemm intom ma toħdux speċi għax ovvjament tixtiequ plejer bħal Andrew Hogg jibqa' magħhom, però huwa pożittiv għall-futbol Malti li aġenti internazzjonali jsegwu.